U nifmu l-puntijak li għanna nevolvu bħala ditta, li għanna nevolvu l-istil tal-prodott. Però biex nitilfu dan, biex nigwadanjaw dan, naħseb jien hemm mod kif it-tnejn nistgħu naqduhom. Fil-fatt, jekk inħarsu waħda, ħadd ma jieħu pjaċir jirrovina memorja sabiħa. Il-moda dejjem tajnija preferenza, imma l-oġieħ ma tistax tinsih. Immaġina raġel sabiħ, qed jerfa' l-mara tiegħu, għadhom ġejjin mit-tieġ, hi mdamdma, għajjenin, però tbissima u perfezzjoni ta' kuntentizza. U f'dan ir-raġel sabiħ Jason jimporta. Thank you. Parsa għaj muskolati perfetti. Libsin iż-żarbun kreg. It's not just about comfort. Comfort is now sexy. Forsi da min imorru nċelebraw? Tlaqna niklu xi ħaġa? Ejja, fuqi. Tihom daqqatajn. Fejn għaj? Ħaġġannina tifla inti. L-aħħar jumejn notice fadli la Pawl. Imbagħad minn tant nies li Simonet fucking ħalqa kbir. Insomma, tal-inqas ġeddidna l-kontratt. Fejta? Klimek Vangelo qal. Imma 99% il-konċett ma femux. Ma Simon għallek xi ħaġa? Għalu xamek l-Vangelo tiegħek. Ma ftitax mettilix li jentħob taqela b'sorma. U li ħxejta f'dik ir-rokna. U li meta ġibta ġrejt sat-toilet, tull-uffiċċju b'sormi barra. Inna ma nsifri xi waħda ġejs. Mhux jent moħħok biex taħxel il-Simon? Il-bidu sabiħ. Naħseb ma jen liktar li għamilt. Modonna wisq negattiva. U hemm memorji sbieħ. Basta kien isteqret laqgħa. Issa mbagħad nerġa' nġi.
Għadek għaw? Dak sigaret. Għana ma diċ id-daqek ir-rada. Jimportana batala minn tijak. Mux tkellimni. Għal kollox hemm raġuni. In-nisa kollha ċuċarti. Sakemm ittihom dak li jridu. Ma raġuni mux dejjem tagħmel sens. U għen dejjem għamlet tarasa. Nafa minn konna daqshekk ta'. Għadek zaħir. Simon niftakara fuq id-desk ta' missiera meta mitlaw l-interview. Meta nkunu żgħar, nkunu mimlin ħeġġa u ħila, ma jkollni xerf. Imbagħad meta jkollna l-erf. Nitilfu l-ħeġġa. Torti għaj. Muħni biex nfaddal. Uħena lina. Diffiċli. Imma tittaċċetta l-passat. Ma kienx reali. Il-futur m'hemmx garanzija, kollox jitkiseb. Jinsibu klient. Intu jien, klient wieħed. U niftu għarrasna. Għada pedada kollox jintesa. Aħer illum qabel għada. Le, ħam. Udu għandek bżonnu aktar minni. Nizzilli li mija kumbat. U għaw bil-ħar. Kultant laħjar medicina l-qalb maqsuma u li terġa taqsama darbohra. Għaxek ma s-sirx il-mit. Għat ma tista tiġġedded. Zoppetta. Taħseb li jekk se ġiba lura. Jace, jekk telqet irħila fucking titla'.
laqqa żgħir. Ħanibqa' nix fil-fantażija, ħanibqa' bis fuqek u fuq dawk ta' madwari. There are no more messages.